B'investiment ta' 400,000 euro, is-sajjieda Awċin se jgawdu minn spazju akbar u aktar servizzi fi Xlendi, kif ix-xogħol fuq id-dry standing area jinsab fi stadju avvanzat. Fis-sit qed isir xogħol ta' skavar, tqejjid ta' concrete imprint u l-bini ta' kamra ġdida l-winch, fl-istess waqt li se jinbidel id-dawl u jitwaħħlu kamera CCTV għal aktar kontrolli. Se jiġu mwaħla wkoll dawk imsejħa service pillars li jissupplixxu dawl elettriku u ilma biex is-sajjieda jkunu jistgħu jirranġaw u jagħmlu l-manutenzjoni ta' dajjes tagħhom b'mod aktar komdu u sigur. Inbena wkoll ċint madwar 3 naħat tas-sit biex il-faċilità tkun iżolata mill-bqija tal-post f'każ ta' nirien. Il-proġett ta' Dry Standing Facility ġewwa Xlendi qiegħed illum fi stadju avvanzat u qegħdin naraw li jkun komplut sa qabel dan is-sajf li ġej u ser nżommu ma' din it-time frame u propju permezz ta' dan il-proġett ser nkunu wkoll qegħdin nofru spazju ta' faċilità aħjar fejn wieħed ipoġġi id-dajes tiegħu, però apparti minn hekk aktar servizzi lis-sajjieda tagħna. Il-Ministru Alawdex Clint Camilleri spjega li dan il-proġett ħaseb ukoll biex iħares l-ambjent, kif se jkun hemm tank li jissepara żejt li joħroġ mill-manutenzjoni tad-dajjes biex ma jispiċċax fil-baħar. Ħafna drabi b'infrastruttura nifhmu biss it-toroq, però apparti it-toroq, proġetti infrastrutturali jinkludu wkoll proġetti bħal dawn sabiex inkunu qegħdin insaħħu l-infrastruttura li għandna ġewwa Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.